nien jabru in sara blag bar ferhu heja Hamoru imoru sabeten Emi bena farnarachim wide Nishtektu flar bilim Nishtektu flar bilim Nishtektu flar Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-Knisja għamna tmur tagħmel il-festa tal-Mammudija tal-Mulej. Wara li tammet il-Mulej jismew tinfetħu u l-Ispiritu niżel fuqu bħal ħamiema u leħen il-Missier instema' jgħid dan hu ibni l-Għażiż fih il-għaxqa tiegħi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Inti Mgħallem tajjeb tagħna Mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi flat il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, inti li qiegħed fil-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu til-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Ivan George Borch u l-intenzjoni ta' persuna. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta Kristu tammet fi xmara Ġordan, l-Ispiritu Santu niżel fuqu u inti bleħen setani għarraftna li hu ibnek l-Għażiż. Għamel li tad-dottivi tiegħek li ħadu twelli ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej. Araw, il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jwollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, għasbad ġelġel ma jiksiriex, mużbiħ nemnem ma jtitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-Mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lil-sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq.
il-kelma tal-mulej. L-ħajr lill-Alla. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bisliem. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bisliem. Għatu lill-mulej u li talla. Għatu lill-mulej glorja u qawwa. Għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu. Imu l-mulej fl-amara mqazza tiegħu. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bisliem. Leħen il-mulej fuq l-ibra. Il-mulej fuq l-ibra kotrana. Leħen il-mulej bil-qawwa. Leħen il-mulej bil-glorja. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bisliem. Alla tal-glorja jriet u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar. Isaltan il-mulej għal dejjem. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bisliem. Nqumu bil-wifqa għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. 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 Ismewit infetħu u leħen il-missier instama. Danu ibn l-Aziz isimaw lilu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien ġej mill-Galilea lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitammet minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu: jienu li jeħtieġ li nitammet minnek u inti tiġi għandi? U Ġesu qallu: inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq li nagħmlu biex intemmu s-sewwa kollu. Imma Ġwanni ħalleh jitammet il-Ġesu. Ġesu wara li tammet minnu feħtela mill-ilma wara smewit infetħu, wara l-Ispirtu tal-Alla nieżel qisu ħamiema u ġie fuqu. U mis-smewit instemma leħen jgħid: dan hu ibni l-Aziz fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Mela żmien liturġiku tal-miliet illum propju jala bil-festa tal-mamudija tal-mulej minn Ġwanni. Issa il-mamudija ta' Ġwanni hija li tiddikjara lid-dinja il-bżonn tal-konverżjoni. Għalhekk in-nies kienu jmorru jitgħamdu minn Ġwanni u Ġwanni kien jipprova jagħmel ħiltu kollha għal konverżjoni li jbidlu ħajjithom. Ibidlu t-triq il-ħażina u jerġgħu jibdew it-triq it-tajba. Issa forsi xi ħadd jistaqsi la darba l-mamudija ta' Ġwanni kienet mamudija l-maħfra ta' dnubiet. Il-għala Ġesu li kien bl-ħtija kellu jmur jitgħammed. Din kienet mistoqsija li ħolqot ħafna diffikultajiet fl-ewwel żmien tal-Knisja, tant li anke l-Evanġelju San Mattew jidher li kien qed jitħabbat ħafna magħha din. Meta ppreżentanna lil Ġwanni l-Battista jagħmel reżistenza għal mamudija ta' Ġesu. San Ġwann ħassu konfuż għal kif int il-mulej jien ser nagħmdek, mhux inti għandek tagħmmet lili. U Kristu għallu sentenza sabiħa, għallu għalissa inti għamel dak li qed ngħidlek. U San Ġwann nobda. U anke wkoll għamdu lil Ġesu. Issa importanti ħafna il-mamudija ta' Ġesu kellha sservi bħala mument ta' rivelazzjoni, jiġifieri waqt li juri li kien tassew Alla, propju dan naraħ fid-dikjarazzjoni li ssir mis-sema meta Ġesu jiġi msejjaħ l-iben il-Aziz tal-missier.
U propju dan kien mela il-moment li jikkonferma l-identità vera ta' Ġesu. U allura importanti ħafna illi mal-Papa San Pawlu VI ngħidulu lil Mulej Ġesu, Mulej, aħna għandna bżonnok. Inti l-ewwel wieħed fost l-aħwa il-bnedmin biex nerġgħu insibu ir-raġunijiet veri tal-fraternità fost il-bnedmin. Anke il-fundament tal-ġustizzja, anke it-teżori tal-imħabba li huma l-ogħla ġid tal-paċi. U għalhekk tajjeb importanti li nitolbuh il-Mulej dolodu ngħidulu Mulej Alla bin Alla l-ħaj. Aħna nadurawk, aħna rridu inservuk u aħna rridu inħobbuk. Bil-wieqfa. Il-Knisja tħabbrilna llum il-Magħmudija tal-Mulej fil-Ġordan hija xhieda tal-konsagrazzjoni tiegħu għall-missjoni li missieru fdalu f'idejh. Għalhekk bħala insara inkomplu l-missjoni ta' Kristu fid-dinja, nitolbuh u ngħidulu iqaf magħna Mulej ħanaqdu is-sejħa tagħna. Iqaf magħna Mulej ħanaqdu is-sejħa tagħna. Mulej inti rid li l-Knisja tkompli l-missjoni tiegħek fuq l-art tas-salvazzjoni tad-dinja. Il-Knisja hija aħna il-koll li ġejna magħmdin u msejħin biex naħdmu għas-salvazzjoni tal-bnedmin ħutna għalhekk ngħidulek. Iqaf magħna Mulej ħanaqdu s-sejħa tagħna. Mulej inti l-paċi u s-slim tagħna. Ħeġġiġna biex inħabirku ħalli kull min għandu xi seta' fid-dinja jagħti semu għall-bini ta' dinja ġdida fejn isaltnu il-ġustizzja is-slim. Għalhekk nitolbu. Iqaf magħna Mulej ħanaqdu s-sejħa tagħna. Mulej inti kollok tiba u ħniena għalina l-koll. Għallimna nuru ħniena, modrija, sabar u tiba ma' kulħadd biex ngħixu l-koll fis-slim. Għalhekk nitolbu. Iqaf magħna Mulej ħanaqdu s-sejħa tagħna. Mulej meta tammit fil-Ġordan ismew tinfetħu u nstema' leħen il-mistirjejt. Dan huwa ibn il-Aziz li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Bil-Magħmudija aħna l-koll sirna wlied adottivi tal-Alla bid-dmir li nħabirku ħalli fina l-missier isib il-għaxqa tiegħu. Għalhekk Mulej nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, fil-Magħmudija aħna ġejna konsagrati biex naqdu lil ħutna fil-bżonn. Għenna nwaslu sa tmiem il-missjoni li fdajtilna biex meta jasal il-waqt nirċievu l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li ninnofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li ninnofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżuniti, ridnu btiegħi neħħili.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek brat ta' ħajr tal-jurejtna lil-ibnek l-għażiż. Għamli din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sakrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħi d-nubiet tad-dinja u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien raddulek ħajr. Inti fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fix-xmara Ġordan u semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemnu li l-verb tiegħek għammar fostna u bl-Ispirtu Santu li niżel fuqu f'sura li tidher bħal ħamiema kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxarat tajba lil-foqra. Għalek fl-imkien mal-qawit tas-sema qatt ma niefu nfaħruk fuq l-art u bla jeda intennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ivan George Borch li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja.
għamil kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek. Ekku kol f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħat jalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja. Bil-mewtija kif trid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li Ġwanni qal fuqu, dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ruħi tkun infeq. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Oli ma ferħ tas-sema fedan iż-żmien qaddis, Ġesu twilet għalina ħelisna mitniġis, fil-arġewa maxtura ġib miħu l-nafis, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fis-sema deru l-anġli biex lilu jagħtu ġie, u ħabru lill-ġnus kollha f'dak il-lejl ferri, il-paċi l-aktar kbira li il-min jittama fih, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fil-għar ir-raja twajba ġew jaġlu ferħanin, u sabu l-Ġesu ċkejken fid-dejtan għal-bnedmin, malajr xterdet il-bxara li fostna ġil-bambin, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Oli ma ferħ tas-sema fedan iż-żmien qaddis, Ġesu twilet għalina ħelisna mitniġis, fil-arġewa maxtura ġib miħu l-nafis, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Fis-sema deru l-anġli biex lilu jagħtu ġie, u ħabru lill-ġnus kollha f'dak il-lejl ferri, il-paċi l-aktar kbira li il-min jittama fih, ejjew bil-qalb kollha nfaħru, jinfaħru, ejjew bil-qalb kollha nfaħru. Bil-wieqfa ngħidu tlieta vamarit il-Madonna ta' Pinu għal bżonnijiet materjali u spiritwali tal-immigranti, speċjalment dawk l-immigranti li jieħdu sehem magħna kuljum f'din l-Ewkaristija minn diversi pajjiżi fid-dinja. Nitolbu għalihom. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqhom dejjem żomm. Nitolbu.
aħna tqarbilna mulej bid-dona qaddisa li jogħġbok tatina, fiċ-ċokontan nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb lil-libnek il-waħdini, ħalli nistgħu nissejħu lidek min nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ninni la tibki iżjed, ninni Ġesu bambin, ħallina l-biki, għax aħna midimbin. Ejjew janġli misse, ma mija dejna Alla li ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki iżjed, ninni Ġesu bambin. Leħalina l-biki għax aħna midimbin. Morru fil-paċi ta' Kristu.